Il-Bank Malta l-Iżvilupp l-MDB ħabbar skema ġdida li tagħti studenti self sa massimu ta' 100,000 euro biex ikopru spejjeż ta' studju f'Malta jew barra. Għal dan l-istrument finanzjarju msejjaħ Student Assist qed isir investiment ta' aktar minn 6 miljun euro biex ikopri spejjeż diversi marbuta mal-edukazzjoni fosthom ħlasijiet tal-korsijiet, akkomodazzjoni, għajxien u vjaġġar. Is-self se jingħata fuq medda ta' żmien sa 15-il sena u jinkludi moratorju li matulu l-istudenti mhumiex meħtieġa jagħmlu ħlasijiet la tal-kapital u lanqas tal-imaxxijiet. Dan il-perjodu jkopri tul sħiħ tal-korsu jestendi għal 12 xahar wara li jitlestew l-istudji. Permezz ta' Student Assist mhux biss qegħdin ngħidu skema imma qegħdin nintroduċu fis-suq xi ħaġa li hija aċċessibbli għal familji kollha irrispettivament mill-mezzi finanzjarji tagħhom. U bekk qed inwessaw l-orizzonti għal kull min jista' jibbenefika minn dawn l-opportunitajiet mhux sempliċement biex jiggradwa, biex jispeċjalizza. Xi ħaġa hija meħtieġa ħafna biex pajjiżna jagħmel il-qabża fil-kwalità. Iċ-Chairman tal-Bank tal-Iżvilupp Leo Brincat spjega li bl-iskema l-bank qed ikompli jaqdi l-funzjoni soċjali tiegħu favur żvilupp sostenibbli. Fattur ewlieni ieħor huwa mekkaniżmu ta' garanzija li jkopri sa 80% ta' kull self maħruġ mill-banek kummerċjali li jipparteċipaw. Din il-garanzija tippermetti li l-banek joffru self lill-istudenti mingħajr il-ħtieġa ta' xi ħaġa li tagħmel tajjeb għas-self, kontribut minn qabel jew garanziji mill-membri tal-familja. Bekk il-finanzjament isir aktar aċċessibbli lill-istudenti, speċjalment dawk iż-żgħażagħ u jonqos il-pis finanzjarju fuq il-familji tagħhom. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi fakkar li din l-iskema hija ħolqa ma' skemi simili għall-istudenti. Dawn l-istudenti se jkomplu jiżdiedu ma' aktar minn 800 student li bbenefikaw mill-Further Studies Made More Affordable illi diġà bbenefikaw minnha u taw tant suċċessi. Il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana faħħar din l-iskema minn fondi lokali u Ewropej wara l-fema li skema bħal din hija rakkomandabbli biex studenti komplu jinvestu fil-ħiliet tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv tal-MDB Alison McAuliffe enfasizzat li aċċess akbar għal-finanzi jiftaħ opportunitajiet għal aktar individwi biex ikomplu javvanzaw l-istudji u tagħtihom is-seta li jsawru il-ġejni ta' Malta. Student Assist ġie żviluppat mill-Bank Malta għall-Iżvilupp b'kollaborazzjoni mal-Ministeru għall-Fondi Ewropej u bisħubija ma' żewġ banek il-Bank of Valletta u l-APS.